Mela, komplu għaddejn baktar mistiedna u issa għanna maħna l-ħabib taħna Kayne Said u għata pjessur taħna nil-qaħ waqt il-programma li s-sujġet interessanti u li ħafna nis ukoll jikkummentaw dwar dan is-sujġet qed nirreferi għall-lob b'responsabilità. U sekk, il-wan of sanat tajjeb. Il-wan of sanat tajjeb li lek George, Mariza u l-tim kollu wara dan il-programm. Mela, Kayne, ħanibdew biftit mistoqsijiet flimkien miegħek biex anke nitgħallmu anke wieħed jagħmel eżami tiegħu innifsu biex jara il-livell tal-logħob tiegħu sa fejn jasal. Għax aħna dejjem ngħidu illi inti tilgħab ftit u responsabbli mhux ħażin. Illi mbagħad il-problema tirgibek u taffettwa lilek u l-familja tiegħek u ħażin. Hemmhekk ikollok il-problema tal-logħob. Kif jistgħu wieħed jagħmel eżami tiegħu innifsu jgħid jiena eh, qiegħed fl-average ta' kemm nilab u li minix qed nagħmel ħsara b'dak li qed nagħmel. Iva, sewwa Mariza, importanti immens li persuna li jkun dilettant tal-logħob tal-azzard jagħmel daqsxejn ta' self-test. Il-fondazzjoni nħobbu nsejħula hekk bħala qisu monitoraġġ intrinsiku tal-persuna fejn dan ikollu idea bej wieħed u ieħor jekk għandux bżonn lajnuna jew le. X'inhu huma l-mistoqsijiet bejn wieħed u ieħor li wieħed għandu jisaqsi lilu nnifsu. Jiena qiegħed nimxi mal-limitu finanzjarju jew kull darba kull meta nilab bil-mod il-mod dejjem naqbeż il-baġġett tiegħi. Qiegħed mistoqsija oħra, qiegħed nimxi ma' limitu ta' ħin? Jew kull darba dejjem inżid sija, inżid satejn u dejjem ninfuq aktar mill-limisni. Il-logħob tal-azzard qiegħed iniggiżni, iniggiżli l-kuxjenza lili meta nilab, forsi għax qed ninfuq ħafna u qed nitlef ħafna flus meta suppost b'dawk il-flus qed nixxi l-affarijiet essenzjali għall-familja tiegħi. Barra li tniżżek il-kuxjenza, il-logħob tal-azzard jiena qiegħed nitfgħu priorità numru wieħed fuq il-familja tiegħi, fuq il-ħajja soċjali tiegħi, fuq il-ħbieb tiegħi, fuq ix-xogħol tiegħi, fuq il-professjoni tiegħi. Jekk il-persuna għal dawn il-mistoqsijiet, waħda minn dawn il-mistoqsijiet iwieġeb iva, hemmhekk għandu jirrealizza li qed jiftaħ bil-mod il-mod għall-problemi. Nafu biżejjed li persuna li tibda titfa' il-logħob tal-azzard bħala priorità numru wieħed jibda jiftaħ it-tieqa għall-logħob kompulsiv, għall-logħob patoloġiku li dejjem jiena nirrepeti. Il-logħob patoloġiku x'inhu? Il-logħob patoloġiku meta l-persuna tant tibda tagħti importanza għall-logħob u titfa' il-priorità fuq il-logħob u tinsa l-familja, tinsa l-ulieda, hemmhekk sfortunatament il-persuna tiġi dara mal-ħajt u għandha taċċetta wan li għandha problema anke permezz ta' dan is-self-test. U tu li għandha bżonn l-appoġġ, li għandha bżonn lajnuna. U hemmhekk nassigura li kulħadd li qed jarani s-soċjetà tipprovdi dik lajnuna anke permezz tal-fondazzjoni l-Logħob Responsabbli. Ekku, Kayne, taħseb li l-logħob l-aktar ħaġa ħażina li fih ħanpoġġiha f'dak il-kuntest illi jittamak. Jiġifieri li jittamak li dak li tlif tiġibu lura, allura jisek inti bla ma trid tmur, terġa' tmur għax jisek tħoss dak il-kilt fekter li tlift, mela ħa nipprova nerġa' nġibhom li tlift. Ekku, sewwa tgħid, jiena nħobb niddiskrivija bħala kilba. Il-persuna jkollu kilba, jkollu ħsibijiet kontinwi biex iġib lura mhux dak li tlef biss, imma jmur dejjem minn fuq. Allura il-persuna tidħol f'dak iċ-ċirku never-ending ngħidlu jiena li dejjem qed jixtieq qed jgħix bit-tama kif qed tgħid tajjeb ħafna anti, qed jittama li jerbaħ għaliex f'moħħu jinbnew insejħilhom jiena dawn il-ħolm, ħolm tal-jenazzjoni. Inti toħlom li jkollok dar isbaħ, inti jkollok li tagħti ħajja ħjar lil uliedek, inti toħlom li jkollok karozza isbaħ, u sfortunatament dawn il-ħsibijiet tal-jenazzjoni jiżgwidaw lill-persuna mir-realtà. U anke jkunu targets li forsi wieħed ma jistax jilħaq kotidjanament bix-xogħol tiegħu. Bl-impjieg tiegħu, bl-inkam tiegħu. Allura jaħseb li forsi bil-logħob jkun jista' javvanz aktar malajr, però fil-verità huma vera ftit Kayne dawk li jkunu fortunati
illi jmorru jirbħu, ġifieri jekk tkollok taqbad ratio. Naħseb ħafna l-parti kbira tan-nies joħorġu tal-lifa mhux rebbieħa fil-logħob mhux hekk. Ara, jiena nħobb niddiskrivija b'dan il-mod, dejjem nirrepetiha. Meta l-persuna tilgħab mod responsabbli u timxi mal-limitu ta' ħin u ta' flus, hemmhekk ma fija xejn ħażin. Jiġifieri li wieħed ikollu allowance fil-ġimgħa mal-logħob. Iva. Mhuwiex ħażin. Mhuwiex ħażin, le. Anke li inti, ara, l-aktar żewġ affarijiet importanti fejn jidħol il-logħob tal-azzard huma l-ħin u l-flus. Jekk inti tikkontrolla dawk it-tnejn, mur issoċjalizza ma' sħabek u ħu pjaċir. Kif jibdew jinqabżu dawk il-limitazzjonijiet hemmhekk jibdew il-problemi sfortunatament. Meta persuna u tittasal biex tammetti kejn illi għandek problema, sew xi ħadd jgħidlek, jew waħda mill-affarijiet sfortunatament tal-logħob ġieli tkellimna flimkien illi jisek kif tmiss il-limitu tal-qiegħ. Jindunaw ħadd ieħor bil-problema tiegħek, mhux pa meta għandek pereżempju jinna fil-vizzju tal-alkohol qed mur għax-xogħol li ma tkunx kapaċi taħdem jew għandek xi perkussjonijiet fiżiċi. Jew xi sostanzi oħra. Il-logħob you can disguise it, ġifieri taħbija kompletament, tibqa' tiddejjen, tibqa' titfa' kollox mistur u mbagħad kif tiġi fil-punt li ma tista' tagħmel xejn iktar u mbagħad jibdew iċemplulek, jibdew jiġu ħabtulek in-nies id-dara l-flus, u mbagħad hemmhekk issa ħanuża l-kelma tinkixef li għandek il-problema. Ma'nix nasa dak il-punt, però kif wieħed anke jista' jgħinlu nifsu biex jammetti li għandu problema qabel importanti tasal għal din is-sitwazzjoni kejn. Iva, ara, li persuna jasal għall-istat li jammetti li għandu problema, ara ma taħsibx li hija xi ħaġa faċli. Hija problematika immens biex il-persuna jammetti li għandu problema u jirnexxielu jikkomunika dik il-problema mal-maħbubin qrib tiegħu. Jiġifieri aħna bħala fondazzjoni nirrikkonoxxu li dak huwa pass importanti immens. Kif tasal għal dik ir-realizzazzjoni? Normalment kif qed tgħid tajjeb ħafna inti li persuna jmiss il-qiegħ finanzjarjament, il-maħbubin ta' madwar jindunaw mill-banek minn ċekkijiet li jibbawnsjaw, cards jispiċċaw bin-nieqes. U di mhux problema ta' xi sess maskili tal-femminili wkoll, ġifieri nitfgħu mit-tnejn fl-istess situazzjoni. U anke li tajjeb ma nistgħux ngħidu lil anzjani biss jew iż-żgħażagħ biss. It's across the board. Jiena nixtieq niġbed l-attenzjoni li s-soċjetà kif diġà qed tipprovdiha dik l-għajnuna. Aħna bħala fondazzjoni għandna l-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna. 1777 inħeġġeġ li l-kull min qed ibati minn dik il-problema jagħmel kuntatt magħna mhux biss permezz tat-telefon imma anke permezz tal-website tagħna www.rgf.org.mt. Inħeġġeġ li l-kull min qed jarani biex jagħmel aċċess għal dawn is-servizzi ta' appoġġ tal-fondazzjoni. Kejn, grazzi ħafna li kont magħna, nintaqgħu miegħek fil-ġimgħat li ġej inkomplu nispjegaw anke għat-telespettaturi hemmhekk qed intaraw id-dettalji kollha, kont qed intaraw id-dettalji kollha li wieħed jista' jikseb. Mariża, nhar il-Ħadd li ġej l-istazzjonijiet kollha se jingħaqdu f'maratona din id-darba għal persuni homeless li jattendu ġewwa il-YMCA. U nistgħu nallaċċjaw il-problema tal-logħob mal-homeless. Iva. Għaliex tista titlef kollox. Ta' sekku. Fil-li għandek kollox u fil-li m'għandek xejn. Sewwa? Ħalli nsegwu din il-promozzjoni.